Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Emanuel u l-erwieħ tal-familji Gawċi u Kamilleri. L-lum is-Sibt bħala devozzjoni Marjana sejrin namlu il-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija bħala Om tal-Knisja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija u tħares bħala il-preċett tal-imħabba tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos, dan jgħid il-mulej, dakinhar intalla mill-ġdid l-għarix ta' David li sar ħerba waħda u r-rakka it-tiċrit tiegħu. Nerġa' intellalu dak li ġarraf minnu u nibnieh kif kien fl-imoddi biex huma jirtu il-fdal ta' Edom u l-ġnus kollha imsemmija għalija. Oraklu tal-mulej li jitjamel dan. Araw, għad jiġi żmien
oraklu tal-mulej, meta min jaħrad jilħaq fuq min jaħsad, min jasal l-eneb jilħaq fuq min jiżra, u l-inbiġ ġdid iqattar mill-muntanji, l-oljiet kollha ikunu inixxu minnu. Ireġġa l-poplu tiegħi Iżrael għalli kien jibnu li bliet mekruda u jagħmru fihom, iħawlu dwieli u jixorbu l-inbit tagħhom u jxettlu ġonna u jieklu mill-frott tagħhom u nħawilhom fartom u qatt iżjed ma jinkalgħu mill-art li tajthom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Il-mulej islim ixandar għal poplu tiegħu, il-mulej islim ixandar għal poplu tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej islim ixandar għal poplu u ħbib tiegħu u għal dawk li jafdaw fih flimkien. Il-mulej islim ixandar għal poplu tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref flimkien. Il-mulej islim ixandar għal poplu tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu flimkien. Il-mulej islim ixandar għal poplu tiegħu. Jekk iġobkom inkunu bil-wieqfa Alleluja, Alleluja, Alleluja. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxiepli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxieplu tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: u huma l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm il-arus ikun għadu magħhom? Imma jasal il-jum meta l-arus jieħduhulhom minn magħhom u imbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa sellet il-libsa u t-tixrita tikber. Anqas ma jqiegħdu inbejt ġdid f'damiġġjani qodma tal-ġild għax inkella d-damiġġjani jinfaqgħu l-inbejt jixteret u d-damiġġjani jintilfu. Iżda inbejt ġdid jitfgħuh f'damiġġjani ġodda u hekk iżommu it-tnejn. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelju tal-lum rajna kif il-mulej qed jitħaddet mill-inbit, iġib dan l-eżempju li jinbit ġdid ma tpoġġieħx f'damiġġjani qodma għax jinfaqa' u jintilef kollox. Il-inbit fl-Iskrittura huwa tixbija tal-kelma ta' Alla. Jekk tiftakru l-ewwel miraklu huwa jagħmel huwa f'Kana u l-Madonna tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. U Ġesu x'jgħidilhom? Imlew il-ġarar bl-ilma, issa morru qasmuh. U il-moment li huma jibdew iwettqu l-ordni tal-mulej, l-inbejt mill-ilma jinbidel f'inbejt. U dan hija xi ħaġa importanti għalina il-koll eżjes. Il-kelma li jiena nisma' ta' kuljum fil-quddies, fil-qari, qiegħda tidħol fi bniedem ġdid. Tgħidu li kif nista' jien niġġedded kuljum. Hija l-kelma ta' Alla li ġġeddidna huwa s-sagrament tal-qrar li jġeddidni. Jien il-laqgħa tiegħi ma' Kristu qiegħed inkun preparata għalih biex nilqgħu. Għalhekk eżies fil-bidu ta' kull quddiesa
Imma aħna dawn l-affarijiet tant nidrawhom li ma tantx nagħtu kasom. L-ewwel ħaġa li nitolbu wara li nirċievu l-barka f'isem it-Trinità x'inhi? Ejjew narfu ħtijietna. Ejjew narfu li aħna maħniex denji għal dan id-don ta' Alla. Ejjew inħejju ruħna, nagħmlu l-wisa f'qalbna biex dan id-don ta' Alla, din il-kelma ta' Alla tidħol fina u tkompli tmexxina. Induru lejn il-mulej Alla tal-ħajja u tal-ferħ li ta' kuljum jistedinna għal-mejda ta' ibnu u nresqulu it-talbiet tagħna. Biex il-Knisja, il-poplu l-ġdid ta' Alla twassal b'sempliċità il-ferħ tas-salvazzjoni nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li għaddejjin minn xi żminijiet diffiċli ta' dbatija ta' teħ il-qalb biex jitqawwew fil-fidi tagħhom u jikbru fit-tama nitolbu. Għalina il-koll biex inkunu nies lesti li nilqgħu kull kelma li l-mulej jagħtina ħalli tibdilna u tġeddidna fih nitolbu. Tolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-mara il-qaddejja tal-kelma, biex il-familji tagħna ikunu mezz li fihom tikber kelmtek, li fihom is-saltna tiegħek ħajjikbru fl-imħabba u fil-fedelta tagħhom lejn xulxin nitolbu. F'skiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla tal-ħnina illi tatina li ngħixu ferħana fil-preżenza tal-feddej tagħna Ġesu, mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni il-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. Hija Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba, taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hija Verġni li titlob, tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek f'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. Hija Verġni li toffri, tidher quddiemek bit-tempju fl-ewwel imwield tagħha u tilqa' li ħajtu huwa stess joffriha b'sagrifiċċju fuq il-għowda tas-salib. Hija Verġni li tisar, tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina
u brabta sħiħa mar-rida tiegħek tistenna l-miġġija tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħru u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorija tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek mistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għal xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbuk l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrif iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jintrit fija inti tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna
tad-dinja ħaruf tal-teħid u tad-dinja ħadima fil-għan. danu l-ħaruf taħalla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li ċebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija u tħares bla għeda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem. Bi Kristus jedna. Ngħidu tliet avamarijiet li talbitna ngħidu omna Marija. Fġieħi 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qaba. Nofruhom għall-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.